Malta Dynamic Growth and Low Unemployment Ahead. Dan kien it-titlu li ngħatat Malta mill-Kummissjoni Ewropea fir-rapport ekonomiku ta' tbassir għax-xitwa. Dan fil-waqt li pajjiżi oħra f'dan ir-rapport ekonomiku ngħataw titli ferm inqas bih mill-Kummissjoni Ewropea bħal sluggish growth għall-Ġermanja, uncertainty clouds the recovery għall-Greċja, waiting for recovery għall-Italja, lingering recovery għall-Awstrija u signs of a moderate recovery għall-Franza. Fit-tbassir tax-xitwa l-Kummissjoni Ewropea rrimarkat kif l-ekonomija Maltija għandha prospetti li tkompli bitkabbir b'mod robust wara li fl-aħħar kwart tas-sena li għaddiet it-tkabbir ekonomiku żdied għal 3.8%. Ir-rapport bassar li rata ta' tkabbir sal-2016 se tkun waħda stabbli għalkemm b'saħħitha meta mqabbla mal-bqija taż-żona euro. Dan riżultat fost l-oħrajn ta' investiment dinamiku fis-settur tal-enerġija u żviluppi fis-suq tax-xogħol. Ir-rapport ekonomiku rrimarka li x-xogħol se jkompli jiżdied u l-qatt mistenni jibqa' taħt is-6%. Fil-qasam ta' xogħol il-Kummissjoni Ewropea nnutat titjib sinifikanti speċjalment minħabba li aktar nisa qed jaħdmu. Għal din is-sena l-Kummissjoni Ewropea tbassar li l-impjiegi jiżdiedu b'2%. Ir-rapport innota wkoll li fl-2014 l-inflazzjoni naqset għal 0.8%. Tnaqqis li kien possibbli grazzi għat traħħis fit-tariffi tal-konti tad-dawl f'Marzu li għadda. Fil-fatt ir-rapport ekonomiku rrimarka wkoll il-konsum domestiku qed jiżdied minħabba żieda fl-impjiegi u roħs fil-prezz tal-enerġija. Il-Kummissjoni Ewropea kummentat b'mod pożittiv fuq il-qasam tal-enerġija mod partikolari dwar ir-roħs fil-kontijiet tad-dawl u li dawn se jkunu qegħdin jorħsu din is-sena n-negozji, xi ħaġa li fi kliem il-Kummissjoni Ewropea ser tgħin il-kompetittività tal-pajjiż. Qalet ukoll l-investiment privat ser jingħata spinta fost oħrajn bil-proġett tal-Power Station tal-gass. Il-Kummissjoni Ewropea nnutat li permezz tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment pajjiżna se jara aktar tul. F'dan ir-rapport ekonomiku l-Kummissjoni rrimarkat ukoll kif id-deficit mistenni jkompli jonqos sena wara l-oħra, kif ukoll mistennija tinżel ir-rata tad-dejn mal-prodott gross domestiku. Xi ħaġa li l-Kummissjoni Ewropea rrimarkat li tista' ssir b'effett ta' tkabbir ekonomiku kif ukoll fir-riformi fil-Korporazzjoni Ene Malta.